Micheli Roberta Bela m'għandux mandat elettorali biex idaħħal l-abort f'pajjiżna, l-Parlament beda jiddiskuti l-abbozz ta' liġi li permezz tiegħu ser jidħol l-abort bil-mod kif irid Roberta Bela nnifsu. Da minkejla qabel l-elezzjoni ġenerali Roberta Bela kien jgħid li huwa kontra l-abort, iżda issa qed jgħid u jagħmel il-kontra tant li baġla kbira jrid ibiddel il-liġi ta' pajjiżna biex jidħol l-abort, tema li dwar tkellem ukoll fl-aħħar intervista li kellu mat-Times. Taf kemm huma n-numru ta' persuni li kull sena din jagħmlu abort b'mod konservattiv 300. Aqreb lejn 350, potenzjalment tqarreb lejn 400. Ġifieri qed ikollna ġewwa pajjiżna u kulħadd jaf li tisir u kulħadd qed jala għajnejh għax komdi netfgħu taħt it-tapit. Abort kuljum, mill-inqas permezz tat-tablets li jiġu importati. L-emenda li ressaq Roberta Bela dwar l-abort hija riżultat tal-kawża li fetħet Andrea Prudente kontra pajjiżna, mara li kellha komplikazzjonijiet fit-tqala tagħha meta kienet Malta fuq btala u li riedet tittermina it-tqala tagħha. Fl-aħħar jiem l-avukat tal-Istat qal li Andrea Prudente qatt ma kienet friskju li titlef ħajjitha u Prudente kienet qed tirċievi l-kura kollha meħtieġa, għalhekk ħafna qed iqisu dak li qed jiġri bħalissa f'pajjiżna bħala surreali fejn fuq naħa għandek l-avukat tal-Istat li qed jgħid li Prudente qatt ma kienet fil-periklu tal-mewt, fil-waqt li fuq in-naħa l-oħra għandek il-gvern li għażel li jibda jiddiskuti emendi li se jkunu qed iwasslu għall-abort. Intant, minkejja li l-Partit Laburista fi stqarrija prova jindika li din mhijiex liġi li se ddaħħal l-abort, immedjata kienet il-konferma li waslet minn 13 il-laqda differenti. Dawn qalu li l-emenda hija liġi għall-abort f'pajjiżna u skont huma hija l-inqas ħaġa li tista' ssir favur il-mara. Fl-istqarrija tagħhom dawn it-13 il-laqda mkien ma jsemmu tarbija fil-ġuf fil-waqt li insistew li r-riskju ta' tqala jibqa' prerogattiva tal-mara. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jopponi din il-liġi li se twassal għall-abort.